L-imxija tal-coronavirus ma waqfitx il-ħidma tal-gvern. Meta tkellem dwar ix-xogħol infrastrutturali li sar fl-aħħar jiem fosthom it-tlessija tal-proġett fir-rotta ewlenija bejn ħall-qormi u ħall-Luqa, il-Prim-Ministru spjega li d-dinja ma tistax tieqaf u rridu naħsbu għall-ġejjieni. Dan huwa perjodu li kulħadd irid jifhem li hu temporanja. Issa daħlet dil-mentalità li aħna dil-kwistjoni tal-coronavirus se tibqa' għaddejja b'mod indefinit. Mhix il-każ. Aħna qed nitkellmu fuq sitwazzjoni temporanja. Nikkontinwa bl-aqwa mod illi nistgħu mill-aspett mediku imma rridu naħsbu għal-għada u għada se jasal. Il-Prim-Ministru fakkar li fil-waqt li huwa kruċjali li kulħadd jimxi mal-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa, il-ħidma u ċertu xogħlijiet fil-pajjiż ma jistgħux jieqfu. Dan biex fil-mument li kollox jerġa' lura normal, il-ħajja tibqa' għaddejja u kellu dan il-messaġġ għall-investituri. Ibqaw investu fil-pajjiż, ibqaw bil-fiduċja li għandkom, hija l-fiduċja li għandkom illi se toħroġ lil dan il-pajjiż mid-diffikultajiet li jinsab fih, mhux jinsab il-pajjiż fih li tinsab id-dinja fih. Il-fiduċja li intom dejjem kellkom f'pajjiżna hija dik illi se tmexxina il qudiem u bl-istess mod il-gvern irid jirreċiproka u qiegħed jirreċiproka dik il-fiduċja. Tenna li l-gvern qed jirreċiproka l-fiduċja b'numru ta' miżuri ambizzjużi li qal li se jkomplu jittieħdu pari passu ma' kif tiżviluppa s-sitwazzjoni. Mhux biss se nkomplu bil-proġett infrastrutturali tagħna, se nżidu magħhom, se nżidu magħhom u se nibqgħu għaddejjen il qudiem għaliex nemmnu għandna fiduċja sieħa f'dan il-pajjiż u bħala gvern irridu nibgħatu messaġġ aħna li għandna fiduċja li dan il-pajjiż se jiġi lura n-normalità fi żmien qasir u dak il-messaġġ qegħdin nibgħatu anke bil-mod kif il-proġett infrastrutturali, proġett industrijali wkoll jibqgħu mixjin b'mod normali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.